kem naraw ġew il-bib magħluq naf li moħbija sew għaxa kem tinsab hawnhekk xejn mhu se jbissani. Il-bambi mbatek minnajrek minn xejn lajja ta' barraj tarrax il-widnejn għax sakemm tinsab hawnhekk ħadd ma jinkwetani. Sibi fil-kabor tal-kċina qatt ma telaq minn ħdejja qatt ma kellimni bil-erra qatt ma sakkarni fil-kamra. It-tfal l-iskola ma nsemmulhom xejn dan is-sigriet jibqa' bejnietna tnejn għax sakemm tibqa' hawnhekk xejn ma jkun jonqosni. Jekk hawn istorbju toqgħodx tagħti każ issa l-hawn jintabdilu ġid ta' ras għax sakemm nibqgħu flimkien ħadd mhu se jweġġana. Sibi fil-kabor tal-kċina qatt ma telaq minn ħdejja qatt ma kellimni bil-erra qatt ma sakkarni fil-kamra. Sibi fil-kabor tal-kċina qatt ma benġilli idejja qatt ma raqni bil-ġamra qatt ma gidilni widnejja. Sibi fil-kabor tal-kċina qatt ma rabatni mas-sodda qatt ma wadabli il-platti qatt ma qalli n-naħti. Sibi fil-kabor tal-kċina Sibi fil-kabor tal-kċina qed jgħidu li mhuwiex vera qed jgħidu li mhuwiex qed jgħidu li immaġinajtu. Biss jiena naħlef li rajtu. Grazzi ħafna Avenue Sky. Mela, namlu